Il-Gvern qiegħed jalloka 300,000 euro boros ta' studju biex jinvesti fi studenti li jixtiequ jispeċjalizzaw fl-oqsma tal-blockchain u d-DLT fl-Università ta' Malta. Il-boros ta' studju tfasslu b'ħidma konġunta bejn l-Aġenzija tal-Informatika tal-Gvern, il-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università u se jingħataw f'livell ta' masters u dottorat għal dawk li diġà għandhom degree fatt ta' suġġetti bħal liġi, il-finanzi u n-negozju. F'konferenza stampa li matula sar l-iffirmar tal-ftehim, is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri stqar li dan kien passaq li se jarma lill-istudenti Maltin bil-ħiliet meħtieġa f'dan is-settur innovattiv. Issa wara li qed jirnexxielna li nġibu l-ikbar kumpaniji f'dan is-settur tal-blockchain u DLT ġewwa Malta, issa x-xewqa tiegħi li nara iktar Maltin imma jibbenefikaw minn dawn l-opportunitajiet. U għalhekk irridu naraw li nkomplu ninvestu fil-human resources tagħna u għalhekk qed inniedu dan l-scholarship ta' 300,000 euro fuq livell ta' dottorat u anke masters. Ir-rettur tal-Università ta' Malta Alfred Vella qal li huwa essenzjali li l-Università taħdem pari passu mal-bżonnijiet tal-industrija biex teqpa' istituzzjoni dinamika u relevanti. Hija nerġtina essenzjali illi l-Università f'dak il-qasam li huwa isu l-qasam tal-lumu ta' għada, inkunu preżenti ħalli nippreparaw in-nies tagħna kemm it-tagħlim u kemm ir-riċerka li jagħmlu isibu posthom aħjar fl-ekonomija li hi u li ġejja. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolos stqar li d-dinja tal-blockchain m'għadix teknoloġija tal-futur, iżda tinsab magħna u rridu nagħmlu l-aħjar li nistgħu biex l-istudenti ta' pajjiżna jiġu magħmra bl-aqwa ħiliet f'dan is-settur.